Hello guys, nilqawkom għal-episodju ieħor tal-Molto Pop Podcast ma' miegħi, ma' Dwayne, ma' Marcus. Locked in guys, passoltu. Mr. Locked in. Illum xinu? Fejn l-flokka? Illum xinu ġurnata żomma? Oh, madonna, ġiżur. Tatix kas. Ilu ma jkun hawn Marcus, fatti ħadna r-ruħ, il-messaġġi lura, so fuck that shit. Għandna mistieden speċjali li nafu ħafna, intkom obviously tafuh. Avolja ma kienx għadu jidher għamel naqra kif ta' jisparixxa naqra, ħajjejtus, imissa rtorna bil-kbir, proġetti ġodda u ħankel moħdawet ma' l-ewwel intro. Mux ħajkonna podcast, kulħadd għandu podcast, il-butcher ta' wara għandu podcast. U mux podcast. Erġejna lura u ħanajdulkom għall-ewwel minnu l-guest u mbagħad ngħidu sponsors. Imma l-ewwel il-guest tagħna huwa min iżoppu dan xi nsejt. Ix-xiki. Ix-xiki! Li obviously illi nafu smin, konna naħdmu għalla speċi konna namlu, konna nekkummedjaw ma The Boys, un-bat darba kena ġiġ proġetti oħra li ġeltu jidaj, un-bat kena ħafna affarijiet. Titallem. Ma għabba man kelmu l-xiki li għandu proġetti ġodda, najdu l-sponsors, għajt wieħed intu wieħed jien. Mela, għanna Miniature Corner Studios għal any 3D għal any 3D printings li għandkom bżon għal Miniature Corner Studios ħattart. Għanna il-Patrick Print għal merch spieħ pal daw li libes jien u anka it-tazzi. So basically jagħmel printing fuq anything afferdek. Għanna solo kafe li palissa għax li għandu energy drink mandux kafe, ma ovvjament għandu bżon enerġija għalek jtiħu kafe, mek tixtuqu anything coffee related morru solo kafe. Sibuħ il-naxxar. Għanna id-D-Case Factory li jgħamilna l-phone cases. Għandu tijie, guys, fraħħa. Għallu, Ejnu ħaqlostra. Senti morkudu f-son. Inti għalek ma wasalċ. U koll għanna xi designs taħna, għara kemmu mażbieħ li jtnamlu, per ta' Solo Leviathan, ta' Attack on Titan, u għanna ta' Konosuba u koll jtnu zaħjien. Għatfada, bro. Dak mux ħajt kollu. Mela, u l-axħar, last but not least, għanna il-Planet Consoles li tina il-merch u għafpartek li huwa wieħed mill-aħjar, mux merch, li fejt istat ixtru toys u għafpartek. Any geek-related stuff tissabuħom il-Planet Consoles. U thank you tal-Patreons tana ta' turo fi-xar, napprezzawkom immens, għanna group chat, ovvjament, ma'kom aħna fejn nistaw diskutu fuq affajt, anything geek-related. Thank you ħafna guys man qalb. Inħobkom ħafna, ma xorta li t-najda li ċajta, xkena ġo mokki, what back when I did €2 għal tal-linja, you know. Nice day, għaddejjina, tuna €2, tuna €2 għal program, guys. Emma, €2 tejn. Ejja, naf, għaddej, obvious. Nkemmu l-Patreon tejn, essa siexi, Għalek, staroli, €3 daqsek. Guys, aħna €3 ħadna għamlu. Ole, dak aħjar minna diġa. Għara ġibu. Tirom eżempju €2 għal tal-linja u ġiġ ħelwiet, dwa flus. Insomma, xiki kif inti, all right? Jena, all right, nistab mux ħazin, għaddejn u passoltu gas down. U inti kellek tiġi l-bot ħafna, uġ vera? Mill-melli għandu kun smajt. Misqallija. Sqal. U blaka ta' maran. Bid-dajsa. Illa, bro. Għazzi ma waqfukx. Bro, ma għax nider ħamallu. Eżat, bro, eżat. Le, forse dom kux bitċajta, 10 sekondi. 10 minni għaf xaħna għanna l-studio ximkien li mux ħanajdu konfex li ġuti stokjawna. Le, u għetnajdu li xiki joqod eżat 10 sekondi l-bot minna. Ma kux ħanillikjaw laqna. Laqs le, għaxin kalla jgħu. Mela, u ma joqodu U jħabtulek, ta' għax waħda mill-kommenti ġina mill-appella l-Adrian Zammit kienu. Jħabtulek. Le, u waħda mill-domandi, jinsaqsejt għal-domandi, l-ewel domanda li għandi kelli li għallu l-nis, għajdlu kemmu ħellu l-xiki. Thank you. Jirasek. Thank you. Bdejt istenna xi ħaġa ġusi. Għajdlu kemmu ħellu. Bitfajla. Ma naħx, men. Għalsu bajja f-sor Oh, bro, jek jisir fejn toqgħod li l-post waq. Sal-axħar ħanejdulhom naħseb tal-program. Jiġi ħabtulek, bro, għaddi jiġi ħabtulek, bro. Le. Timu qoddimek. Jew bil-ġebel, ek mal-gallerija ta' baħ. Eza, għabba ma nibdew nasaqsuk fuq il-proġett il-ġdid li għandek, għajdina nafara background u offertek. Inti minnħati għawek fil-nose tilik tittawek, inti ovvijament kont content creator, mainly fuq TikTok jek għadbanet u ovvijament, ma konta ħafna fajtik minn TikTok, kont għamil The Boys, Cannabis. Eżatt, jena. Għafu għagħin nifsek sibi. Mela, jena jisu bdejt, naħseb xie 6 years ago,
jew 5 years ago, qabli niftakar kien hemm James u Ashley kienu ta' dak inqas inti bħal. Oh, peace ukoll. Imma nieżel U il-leħja tar sewda. Le, dikija. Il-gowti kellek il-gowti, fil-bidu qed titkellmu Dik ma nistax. qabel il-COVID. Hemmhekk bdejt. Konna bdejna l-istess żmien, jien, Xiki, Max u affarijiet. Peress li anka Max, peress li kontu qabli entuni biex nibdaw kont. Fatti konna daħal. Video il-reżami, kombinazzjoni u tajjeb. U inti taf, u minn jagħmel da, dawk li il-views intuk il-koraġġ għax kieku ħatoqgħod tagħmel. Taħli dak il-ħin kollu ta' ħajtek tiġi ksib tikteb u insomma, u mbagħad. Meta skriptja kollox menti tagħhom perfetti minn dawn. U mbagħad wara xi 3 snin konna morna sejrin tajb, wara xi sena u nofs tħallna The Boys, minn The Boys u mbagħad kienu li konna bdejna program Cannabis. U minna 5 episodji tal-ostja. Minna 5 episodji tal-ostja. Wat kellna nara issues li ma nsemmu. Xtaqt inkun naf fuq. Għax in-nos tiegħu miktub lek għax tifhem ħaġdie, dak ma il-proġett kien just bħala sajt. Le, l-ewwel 5 episodji dert tajjeb. Issa xajni miex imkien statwa tafgħu hemm. Għax jisub daqqa wara 5 episodes daqsek sparixxa. Le, wara 5 episodes iddeċidejna kellna nara issues ma' nies oħra u speċi. Għax li xeba flus bażikament, għalhekk għax li ma neħangri immens. Le, Merita. Le, imma għalhekk kien hemm pereżempju kif tajt creative differences. Għax huma kellna ħafna gruppi diħlin u daħlu l-oħrajn u hekk. Però dan naħseb da ma ddejja sentej. U kellna l-ewwel 5 episodji vera vera marru tajjeb. Insomma, u mbagħad għadda żmien kont waqafna kollox u xi 6 months ago apparti minn hekk qlibt fuq Instagram ġifieri. Ma dak xi tella TikTok. Le TikTok waqaf. Konna TikTok vera waqaf. Bir-rispett kollu rajt bidla fih bħala nies. Tidħol live, titmor kulħadd joffendi xulxin. Malta live screen. Jiena ġifieri jiena. Le maċ. Xalla sob, jien nara u ngħid li kemm watanni. Apparti minn hekk għamilt video illi tira dal-waqt ukoll 5 minuti eżatt bħalhom, ġifieri ħadd ngħid bihom il-full ta' min qed bihom daw il-qas tistarja. Kull les biex tkun taf kull les li ħadd tibgħatek probbli xi Judy. Judy. La żobna minn Judy. Il-kuklamu. Jiena tiktaf kif qed tikkummentari fuq il-video. Il-kukla vera tikteb lek ta' xi kelmek ma tifhimix. Tik darba ratni kont qed immur nepotija għax jiena xi kultant ngħin l-oħti immur nepotija wara skola. Ratni hekk face to face. Offendik? Le, kien hekk xi il-bajt. Le. Tatek nejka ta' ġesu. Qoddim skola ta' Ojwa. skola. Għaspoġġet lek it-tanga. Le, bazzikament għalli indi għaw dak il-persona qed naħseb, dak jien. Xinti kont il-content tiegħek. Ashley, inti maħna konna għaddejjem dak iż-żmien, Dwayne. Kontant għolli, no? Kien qabbad balla nies depression. ħafna nies jibżgħu minnu l-Dwayne. Differenti Jella, kont differenti, no? Niftakar il-Dwayne, tiftakar ta' konna minna The Boys u kien ġimgħat. Għandi miktub fil-questions dik, entkom naħseb. Missek titfa' biċċa tiegħu dak il-vera, x'vera talla. Għandi il-video stana tal-billa għadhom fuq il-channel tiegħek ħallejthom. Dwayne konna stidilni. Boys konna biex jiġi jagħmel kolla. Aħmana. Ġennin. Taw l-onur. Ma Daħla mġien, jena. U biex najdu għal-verità, il-Dwayne sibniħ wara sija ħajitlaq leb, dama għalla 5 sija. Uma. Rit jorqot maħna minn. Uma għawli biex nibqabli, għax li għastajt nitlaqi għalija. U minna kull, u għamilt video ma kważi kullħat, ma lu, ma dama di. Anka, tijak kien weapon for it, nġru għarek. By the way, il-video kien tiġu għaj biex taħxini. Kif-vela barra. Bilħab biex nadu fuq il-Judy għax issa Judy għadda tħobbok ta' Mela. Judy jisima għalek. Ma speċalix u-storja bħata ħadik. Dikom bat għatlin dak li naħseb, għattali u dak għandek xie problema, għalt li għalt li tkun erwin. Tkun erwin.
Għaxek ħasbitni jina pers nkun bżaqqa barra fil-video bil-flok ta' I'm like, tin għandi ħwex ta' sinjura. U xej, just like kept on going on my mental way. U għada tħobbok, għax fuq il-The Big Brother meta biex tala, kienet l-ewwel waħda li għalet votaw il-Dwayne ħaneħħuħ minn emmek. La, bro. U kellimtu kont vera ċivil maħħalti. Kont toħxon qabel vera, kont dikra, ma ħasbitna ħankun erwi. Insomma, basically naħseb waħda minn li knowing her pers li ġenju naħseb votat il-biex naħseb il-kontra kif għamlu n-nis. Meta kon bil-vot, naħseb votat li kif. Sirtna, by the way, li kelli 70 votes. Suppost ħabi, kontri għavvotaw. Ejja, u kif għed n-nom kodi jikseb biex jibqa' mek. Votaw li Votaj li fuq xi 10 darbietta. Fun fact, actually fan, ix-xiki hoppja na Big Brother, għaskon naf. Le, insegwi. Pero, ħaltkellem fuq mux waqaf ħafna, imma mux umbrajtu laqqas, imma dik il-ħagġa li t-zempju ta' Russja t-waddab ta' kura tuħtri la marasa, alright, mux għata medek Malta, Grande Fratello jkun ġi ta' barra minnaw. U għax dawa jtu naqqa ma' xulxin, għamil panik ta' kompetenza. Jew ħanamlu xi ħaġa. Reality jew ħanamlu xej. Issa, eżempju, li Love Island. Ħafna tajjeb u qed inkunu bħal ta' barra s-ħalli għam Maltese version. Qed inkunu bħal ta' barra x'iżomm. Ma vera, Big Brother kien hemm ħafna censorship iżdejjed. Diki, ma stax tagħmel hekk, ma stax tagħmel hekk. Wis, ma jien jġildu mhux għalfejn qegħdin securities. Mhux vera men. Ma jinnifhmu tax, x'ovverament idhom differenti x'kull version ta' Big Brother huwa differenti fil-verità. Dik nifhem għax huma jieħdu l-aspetti minn tem u mbagħad jagħmlu their own version. Ma inti I know you love the drama. Inti you love the drama. Dak għalek iħobb, dak inti love the drama. Jiena ovvjament anke dawk li nqalaw, kien hemm minnhom ma xtaqthomx jinqalaw. Mela mhux ovvja. Ovvjament għax jien irridhom naf li hemm il-ħessil li tħallihom. Eżatt. Imma mhux drama, mhux kulħadd lira jrid. Jien l-iktar li ħadd kost Big Brother meta kien hemm Dwayne, x'tant dam hemmhekk. Vera. Dog, guys, għaddejdelkom dog. Vendata sta f'taxxa. Għala diġà. Like, literalment, għana n-xikki ma għalaj, dik il-ġumma rajt Il-ġurnata. Konna ġijaw. Jien ngħidlek l taħseb ħajmur feja, Bali 3 xhur. Jew Turkija. Għal-Madonnek. Għax dak għodda tlaqdu. Mela l-ewwel għat-tasbu tal-qadu, għat-tasbu tal-Mattias. Ejja, Le, ma overall tajjeb ifimni. Hemm naqa' bżonn dawn l-affarijiet fuq television kellha jmut. Il-medja kielet. Le, media ta' Malta vera marret ħażin, speċi. Ma tajjeb il-medja ta' Malta. X'inhi? Il-medja marret ħażin qed tgħid. Le, palissa ma hemmx ħafna shows hekk mhux dawn l-affarijiet. Imma dak li reklamu ma jaqbellux imur. Ija. Illum il-medja qabillek tmur hemm hu, ġifieri għajdulna. Mhux nirreklamaw. Mhux vera. Le, ma le qed ngħid pereżempju mingħajr daw għax huma hemm ħafna nies jgħidu għal xi qed jagħmlu pereżempju verżjoni Maltija ta' verżjoni. They want their own show. People want creative show. Likers pereżempju creative show likers. Franchise. Merchandise ħaġa. Franchisee. Isu mislub di għadu. Pal McDonald's għalli ċuħi. Eżat, pal McDonald's, pal KFC, pal Burger King, bella xallu daħu għamil. Maħna Maltin ukunu du xaħġa unika, dik kelma, ħafna nsi komplenjaw. Jamlu huma, jibintaw. Likerish per eżempju huwa unika imma jisu pal Survivor. Ma Maltese Virgin by the nation, naraħu kol, by the way. Inti vera tħobb il-reality. Vera tħobb il-reality, xazik Likerish il-ħazir tal-ossja imma bħala programmi. Ma narax. Imma reality xo saraħħom jisi. U komedi drama, xalif simpatiċi, ma narax xej ta' barra minnaw, b'rispet kollu. Fuq television, mux media. Taraħħom foreign medias like The Office, Friends, tarax ħagġek jew le. Ovvjament, però. Għax issa għaffajt Maltin semmejna, forsi da. Ovvjament, The Office huwa it's a must bil-fors. UK jew US? US. Jena li, mux jekku, jena li Dak li għatma rajtu The Office. Brooklyn Nine-Nine, eżempju. Dak iwa, Ma rajtux, rajtu għandaħaf minn kollu rajtu bada kontra. Imma le. Pottax nitlaq ovvjament Charlie Sheen. Nofsu rajt, mux jekk. Imma le, Brooklyn Nine-Nine tal-ossi. Big Bang Theory ma rajtux, eżempju. Sabiħ. Imma daw,
Fadalli xnej, support. Tista, le. Għandi ċans. Nofruwa għarruħ il-xiki dal-program. Le, bro, tejdu xek. Rajt That 70 Show. Raħma jatux, no? Rajt Bahar Wieħed. Iġbal jiġu bil-vapur kol, dak ta' jibkien. La. Intlif naħsebu. Sajda. Kota dek borza naħseb ta' Berma naħseb. Berma kont għadnin. Imma, believe it or not, nipreferi nara fin serju jgħaw. Series serju mill-li. Mill-komedi. Enti fibni, ġifrek li xti preferi. Najdlek series serju. Enti fibni. Pa klassjalina. Klassjalina, serju. Klassjalina ta' xkellu ċertu episodi tajbin. Ma il-pija meħ. Għalija, le, gosti. Da jisu, da finnetik ta' affajt ma' daw jisu. Klassjalina ċartu teġi, peri bajdu għabbina, sa' da' zmin. U intu fabulani mej. Eżempju melux għat jiena għal-imbidil. Provajt tara na anime. Xrajt l-għu Bella, ismu. Rajt bħet tal-qamel biex ma komplejx tara. nisma. Notebook, Issa. Rajt sa' episode 15. Ma timbidil un badu. Tajjeb, imma jisniet nara komika, jisniet nara ktib. Dik id-deja. Preferi Dragon Ball. Le, ovvio. Eżempju. Wis istja picturing u tittaqra fuq picture film. Imminti xrajt, Death Note wal mux l-arp. Bella fuħaruli. It's a good anime, imma għal-persona palek ma konx rekomendi Death Note, jan personalment. Titkun għax Death Note mux ħafna action-based, ħafna like wow. Drama u Inti tittara solo leveling, bro. Ħlif action ma tarax, bro. Imma sabi, hemm story. U jintak xuzburu ħafna titles, eżempju. Attack on Titan. Konni nabdik Age of Mighty Mythology. Age of Mythology. Eżatt, konni naba ħafna zminilu, ħafna. Taf li min? Naf Pero ġejt illum il-ġurnata biex nilabu vera rajta ta' zibel. Mbagħad. X'imbidel ma. Jista' diktib not. Naħseb jien. Dek tilab xi ħaġa jew. Imbarra bieħ. Dik dejjem. Kollet nilab ħafna Call of Duty. U kol taqsam li minn ġew, meta kont imur kontrik ġo għalla kastel, man samma. Isni naħseb indi xi 15 sena nilab Call of Duty, dejjem Call of Duty, u bat ġili San Andreas l-antika fuq il-kompjuteri. U daw kolli ħab jilab zombies kopdu, mux just multiplayer, li għal zombies hija like crazy. Ġili stream jgħajtu kol Call of Duty. L-iktar li kont Crimson, jek forse minn jifem, għatmat like Crimson. Crimson 1. Ma xert. It's a grind ta' biex titlara kollu, bro. World of Warcraft. U xevera. He's a big co. Jien kont auction vera. U nixxob il-birra ta' xi 18, ħanejt 18. Biex nejdu 18. Dawk l-starter pack ta' World of Warcraft. Issa jina kelli. RuneScape u għamilt 13 sena. Għamilt account ieħor xi 14 sena ġifieri jien daw forsi ħadd ma jafu fuq. Nemmaċina. Beh, ħadd naħseb jekk. Dak ta' South Park dik il-min, ta' dak il-guy. Mhux jiġeri u jġibhom. Le, fuq il-computer għandu. Dak il-ostjali. Jina xi nafek, inna nafek xi kol ankena, għax hekk konna skondra flimkien. Aħna konna skola flimkien, aħna kont vera kont xi intu wkoll. Żgur. You can point higher. Jiena konni trenja. Għamilt disastin kickboxing u bad daħalt il-boxing u koll. U bqajt uħxon. Imma mbagħad qatt jiena daqshekk jien. U jgħid bat l-għal ritratti. Minn ma rajt lebs u konnejt li m'għandix hebs żgur. Kont nħoss xi ħaġa. Bro. Tajt li weekend. Family. Umbagħad
kif għattek inqast f'4 xhur 24 kilo u ħarġu strix abdominal sew tal-om sew. Mu badonna, ħalli n-nisa li jgħidu, U kien jgħidu li ħafna minn sħabi kienu jgħidu l-gizel l-iskola. Pero għoddi għamminti għaw smajt. U bil-familja u koll. Jiena ekk ikun irrid, għax diktejna ħafna. Il-motivation. Għaw jgħidlek jimmunix kontem ġismi. Jisma l-kelma. Għeti maqdruk. Il-motivation tijak. Jiena nejt u għamil video fuq għadi, ajru. Għaxek, Għax fjera, għamil, Taf xiex, għattejtek, Ashley konna għek għoddim podcast, għet nifilmjaw jena u t-teacher għawek kien jgħet għawek t-teacher tiegħi l-antik tal-MCAS. U għalli, u għettu xidarba ħana għamil d-dieta, u Ashley tafx għabba soqal għal, yo we're gonna stay fat. U da' sick, bro. Da' sick, bro. Sitt xhur, bro, nqast kollox, brother, nqast kollox. Malta tgħidlek tagħmilhom xew affarijiet għax ħażin. Body positivity, man. Ejja bidlu dik il-body u nagħmluhom il-kontra. Body hate. Le, ħankun onesti, inqasna mux għallek. Imma, tatni naqafajni, ma ħankun onest, tatni naqafajni. Isfidani, allura jena għamilta, fuck it, ħanamil għanna daqsek. Ma ħanajlek, jena naqa kif tajt, diffiċli xi kultant, trid tkun naqra Le, tkun minnek, jekk ħad tkun xi wieħed naqra vera jekk tajlu, iktar tifakkja, ma Eżempju ma tażobbok. dik. Mela, jena kont ekk, fuck it, ħanqos dal-pis kollu, bro. Inqast imma biex kun tafu ħabba ħalba pressure sleep apnea, mux ħabba Ashley. Ashley ġastani dik l-sfida u għamilta. Il-klik. Il-klik, bro, actually, klik ma terdeta jeli. Għax għallagħija minna, kella ħat t-tlijaw. Le, Mother Day, għaw li vera storia vera interessanta, għaw li only one person in Malta was able to lose all the weight and cure his sleep apnea, u moħi something flipped the switch, ma be the second person. Inna xielek jew għadik. Għal-definition, ma Għal-definition, imma xin nidħol mill-bib ħajani nbdil. Mela, issa ħansaqsuk waħda fuq il-program il-ġdid, għabba man kelmu ħafna affarijiet. Għajdinna, naqa promotion. Issa bdejt program u għagġen tal-moħ. U għagġen tal-moħ għax ħajkun hemm affarijiet illi qatt ma rajna bħalhom. Oriġinali, definitely. Ħanamilha ta' ħafna nies bil-problemi. U ħaniprofa kull video, infatti ħanibda minn dak. Il-pesċu. Tal-Mister Pizzerija. Ijat namel ħabba bniedem partikolari illi il-Maltina kollha. X'ismu? Dan ħajkun karattru illi għaw Malta għaw bniedem illi jilqal kulħadd. Kulħadd jista' jkun modell. U dan l-istess persuna. Ħabba dik il- Għalli jista' jkun għax nisemmiet miktupaw. Eric Parsley, mux għal Ashley Parr. It's too covered, Malik. Isma, vera ħafifa, għal Presley. No, imma, ċarru. Imma best etni aħna nafu il-Ashley, għal moħki għedda. Kif kont li, bes ġib il-video għek, talaw il-video ċir, jiet li bes għajsabti kif il-besta, bro. Imma biex Like, weja, bro, like, tajr, imma għandu xar. ħafna għandu xar. Għandu xar. Insomma, f'dan ħalkun jgħat namel sfidi. Belħa, kif il-lossi ma n-nexxilek xtikol dak tixrob dak il-lumi mena għalix, jistak il-pastit, sorry, senza fuida. Jiena ġili, għanka il-wahda li tikkarnita. Ma Naraħna ħafna. Oh my god, bro. Jiena vera. Imma l-lumi għaw il-lumi, bro. U ta' kemm tara l-video tal-petrol, imma nafx il-lostrina dik il-mara xom il-petrol. Mela, dik biex ġan. Belħa, meta ħana nitkellmu fuq da speċifiki, dir namlu avviz fuq Marcos għal-istajku. Mela, Marcos, meta kellek il-premier tal-pilot tijak. Kien disejvjata non jew. Mela, meta ġili konna l-premier, aħna kemm najt biex kemm intu onorat. Konna premier aħna, Marcos ma danx l-emmolaw. L-aħħar premier ma kellek. L-aħħar kontilek ma titħol. Meta kellek, Meta jidħol inti, bro, il-permess. Jidħol, daħal kollu. Dak jitkellem waħdu kien jed, bro. Daħal, u jitkellem waħdu. Jitkellem, u fil-episodji tagħna, Jitkellimx, bro! La jitkellimx, la jkellem il-fans, u jkun hemm naqa' fans, ma jkellimhom. Imma b'dak jitkellem waħdu jispondi li l-nifsu. Jibsu ta' bro.
Tajba kienet dik xik. Veru tajba kienet. By the way, kont ħaramejiet. Għax nibatli. Marko, Vera, u jena. ma rispondejtux. Ma rajt kollox. U ħanejt. U li rajt, tipo, ħanejt fil-daw. U jekk issa ġej gravi, ġiviri jibbati kunu jaħod nġej. Jekk taraħ dik id-daqxej drink ġorasek, iġennek. Veru, ostja. Pro tip da, man il-creator s-sessa Qabel taraw ixorbu, jew pejpu. Daqsek. U daqsek. Bizzejjed. Pro drink. Imma bro, għetnejlek xinajt dak iċċek. U jek, dibat, Markus jitkellem wahdu. Sekri kod namel xaħġa, da ġibat għallera Markus. Għadina xet jgħamil da. U narak titkellem wahdu. U dom da d-dej. Kienem xini soħra Fil-bidonet. Umbat kont ħarraw ġazem Għanna skrin. Għanna skrin. Għanna bro. Isma, imma u kien ħara, badi jaħseb. Li jtkelmu. Ġenwinament, tħħġ li nifsi fil-liba video u ġbit. Berkemm b'saħħtu l-moħħ tagħhom u bnidem A, B u C. Għadnilek inkazzajt nuħraq. Imma l-axar premji li kellna kellim. Għamilx. Le, u nafrezza by the way. Għandek day one fan. Għandek day one fan. Għandek day zero fan. Fil-pilot daħallek. Ma għaskin jaġer ma għiexu, jew ċali, jew fallu. Jew nifsa ma jitkellem, bro. Għalle, bada jgħidillella, u ħames tafx konversazzjoni kien emmin. Markus, jien Mark. Mark Anthony, Mike da, Mark Lifor. Mark Lenny. U mela. Senta ma kux ħassemmu għana. Le, għada nubbi, U le, kontija tħatin minn Alla. Sommu għassa. U fisser inta tħajkun iktar gravi. U kem ħatmur il-limit? Inti ħatimmira bite to bacon style? Jew naqretas. Ara, dan pala program ħajkun differenti. Le, għax xawki, mhuwiex podcast. Dan fatti ħajkollu ħaniprofa ndaħħal 3-4 sketches dejjem, ġifieri sketch m'għandhom x'jaqsmu ma' xulxin. Però l-livell ta' ħamallaġna ħajitla, hemm eżempju. Min wasta 10 pala scale? Ħajitla 12. Up the scale. Però daw li ħajkunu daqsxejn over, mhux ħajħorġu fuq l-ebda social media, imma ħajbqgħu fuq YouTube. Biex taraw, btidu titlu intom. Alright. Sewa. Tox t-proboti, għax malli jarak fuq Facebook bxi ħaġa. Il-popolini ġibu, bro, ġibu, bro, ġibu. Għaw, Max għalli, da meta jġabu, bil-biljetti jisparaw. Għallijom għet namlu xsar. Ma jkunu għet ikabru il-kontunet. Isiex ma tarajt. Le, s-għu tamalaġ neħajżit. Nittawe, bro, s-għat t-tkellem. Għajjajtu għalla. ċaqba dalilu għet nitfix. Eżempju, namlu mod għandi video minnom illi minn l-episode 4 jew 5, ikun hemm bżonn li nsibu bniedem, għandna bżonn auditions għax il-rapport ta' temp imut. U għandna bżonn bniedem jirreplacja. U nsibu bniedem minnaħa ta' parti f'Malta fejn huma daqsxejn forsi nisbux bħal taslima jew salvaġġja li ta' semen minjoranza żaxerata. Mux obja, MJ. Għat ċajtalini, bro. Mit 3 minuti għandu 10 minuti u nofsi jidaj. Danna. U da kart verament inti. Eżatt, imma da waħda ħadd ma jismax il-bibjat. U inti ħajkollok. Intan, Patreon, kun għamlan kat Patreon. Ħajkun hemm ukoll Patreon. L-gravi naħsebu. Eżatt, Patreon u bad ikun hemm l-extreme level. U l-karattri ħażobhom b'eżempju returning l-emmola u jew jitru episodju wieħed jew daqshekk. L-unika karattru li ħajqa f'kull wieħed DJ. Però ħajġilu ħafna affarijiet. Jina l-Eric Parsley, I love that name, way too much. Eric Parsley. Għapakarni f'dafru, għamiltu wissi melani, bro, nisem, għalija f'dafakarni. Ashley Patient. Għalek, it's Parsley, Eric Parsley. Imma għandu Eric u kol fismu. Ejja, mela. Eric, bro, għalek. Tini jisem, għalek.
bro, tefhem għalfej, tefhem. Erik aħjar minn Ashley. Sewa, għaxina fil-aploba Resident Evil 4 xajtra bħala gift ċejdu la di li tisma. Il-Wii. Mux il-Wii. Nintendo Switch. Għodna la PlayStation, il-Resident Evil 4, u minn lab Resident Evil 4 li labbi ta' Malta kolla, isalva il-tifla tal-President li tkun Ashley. Sewa, ġiviri. Ma dak għaxxu l-Amerikani stupidi. Ignoranti l-Amerikani. Ignoranti. Tlifna nofs il-viewers. Għala dobbi mill-Amerika. Isma, minn ma jafrim xmaddi mux ħara ħda l-episodju, għazbis. Ew, mux jek. Aħna we're not gonna reach America, bro, trust me. Jiena indaħħom, ferra ħindis Maltin irrid. Diki, Maltin, għafna speċi, li għalluna, per esempio, u għalluna, u batam il-pol, ma t-xorta għalluna zommu. Inglis jew Malti. Il-Malti rridu, għalli tafaw li, għax maw xaħġa Malti. Għalli kif t-react jew taġiċi, tintamila bil-Malt. Fil-fat, nitkellem naqqa Inglis, ma l-għu, dawn xinu dajt kollem bil-Inglis. Għamlek, di tiġra ħafna, men. Emma smajn nitkellem in English speaking, mux għatan kan għabli nistammolaw. Malta pur, jena, ma mux għatan nitkellem Inglis naqalammolaw. Le, ma fatti, kont quite surprised, di taqbel għal. Le, ma jena nofsna Inglis, so għandi diskuza. Il-parsley, il-peshli. Il-parsley. Bro, għetta bisseta. Għawad kun jom, Mela, kontet nsaqsu ma speċi, u kienem nis li għallu li miskompes li aħna fuq il-pop culture, content, movies, niskom tamlu għab l-Ingliż, għandkom ċans. Ma baddadna aħna, fuq kollox aħna f'Maltetin. Għal-Malti minn iħob daw la fid ma' xaħġa li vera li jom, għalek għal-Malti. Unfatti, meta minna l-Pol, il-Pol, 75% kolla għallu nażommu Malti. Ma nafx, imma podcast taw 7 miljoni. Pero naħseb kollha jisom bbażati fuq xi ħaġa jew biex ifhemu jew biex l-aljeni jew fuq is-seks franat. L-aljeni ukoll bħalkom, ishom intom għadkom, intom biss għal dik il-ħaġa. Fimti sekk għax kollha biex jalmu biex il-television kulħadd jitbazza, kulħadd bil-podcast u kol sirna. Ejja, le, kull program. Malta għandhom podcast. Lavi Malta Free hour. Free hour. U aħna padruni gbar, nitkellmu l-Malti. Unuri gbar. Għavolja ġili Malti moħxie, ma xorda Malti. Mux Malti perfett, emma mekka. U l-Malti veru il-biex tikbu men. Għana konna l-subtitle. Konna l-subtitle, Le, bro, għafna. U għala di vera black sense. Jaħasra. U konna l-mom, fina l-subtitle, posta biex taqna aktar kol, you know. Dik missom, mux kemaw Malti, 300.000. Kollox ta' jew 400.000, 500.000. Jikdbu kif iridu u tajjeb, meċi. Jek ma jtifmux, mbagħad. Ma jtifhimha tajjeb. Le, per esempio, ħalini konna per esempio, kif għatna, għalek botta, ma vera, ġili għajdunna, speċi il-Malti ta'kom għetħawduħ, jew għajtek. Imma, laqwa li għalle xed nitkellem. Aħjar nitkellmu jek naqa Malti, jek mill-li nitkellmu bl-Inglis, tina nitkellmu bl-Inglis, u ninsew kollox il-Malti, aħjar naqa moħxi imma l-menu jgħatem mill-li. U jiftiem. Mux għalek. Nesidu li ġetet xie klima għasis istudwajn. Għamla għija. Mandiċ wieħed surganit. Għanna l-Marko semestru. Le, Marko għasif Malti, bro. Ma naf kif missawt, inta xindi sekk wieħed pepet għamin. St. Martin's College u jena. Ne, Missouri. Malti. Speċi. Aħna bro puri mill-ħanda, bro. U l-episodi kull meta ħajħorġu, għax. Kull nar ta' ħamis, da' kull 15. Issa l-għarġ ma nafx ma kien meta ħajħorġ dal-podcast. Da joħorġ Wednesday. Fissa xak iċ-ċansu għalli għada ħajkun hemm l-impjaneta. Mela, Red Mars. U xini di tal-pjaneta, mela għajdinna. Mela, di ħan nispiega xem. Takja fil-lurkol, Jena nħobbu ħafna l-spazju. Bali. Eżatt. Mux ħafna nis, unħobb ħafna u koll l-Recarnation, ma mux ħobb nidħol għax daw
Maddu xejn. Ma ħanix sajjen, mur fuq sajjen. Mort u tkellimt fuq u ħareċ. Alright. Kelli oħra xaseb xi xarin. La, bro. Għadin l-għu l-podcast. Issa, jien dawlu ħajkun 8 għanna pjaneti. Waqt ħan għamel 8 episodi. Imma mbagħad ħan għamel il-mun u s-san ħan għamlhom live. Alright. Iġifieri l-aħħar ġiex episodi ħan għamlhom live dak il-ħin. Okay. Xorta bl-skits lesti nitfaħħom film. Alright, okay. Għandi minnhom eżempju ħan nilgħab il-poker live ħan vera ġifieri. La. U ħan nilgħab live ukoll. Però fada. Dan nitkellmu fuq 5 xhur, għax għandek wieħed kull 15. Id-dumna. Ma rajt, aħna Malta pa bdejnija. Like sanilu, bro. Sella kemm għamiltu episodes? Għedin 20 episode, inta għatijak 27 ħajkun issa, bro. Aħna jew season 1. Aħna dejjem one season. One season. Teknikalment jek għednu xubbi season 2. Podcast jizu. Le, jien continuing, We're continuing, jemma jina brain jina għalija season 2 palissa. Nħobb kif, per eżempju, il-podcast vindajtu jien, u dat jemma li regoli, u speċi, fratik. Bro, ħani issa. Għedin għawek. Big Brother u taħħom il-podcast. Xej, ma l-ewel. bro. Le, ver, jien niftakar għatta l-axħar darba, jien niftakar meta għamilt il-podcast, il-dwejn għatlu ħatiġi għal one episode, u batejja xi 5 darbi oħra bater neġa nġibek, u speċa kull dejjem għaw. Le, għamlu show ta' Jena ġili rajtu, għanka ġili tfajla, ġili rajdi. Jien niftakar meta is-setup kien jiet hemmhekk. Ma għatni prova. L-uniku weekling li għanna Markus, għalla dik. Proppament. Blinja. Le, riski. Isma. Xikultant jgħamil affarijiet tajbin. Għanku għones. Xikultant. Ma xilek kollox, għax inti tlat Tasik, id-darba nsemmuha. U xorta ġiet it-tfajla tiegħi. U ma mel xej. Ma ħaxwa. Lex, ma għamil xejn zoppi. Ma mel xej. It-tfajla għat ma mel xej. Għat ma mel xej, Tom. Mela waħdek għamil. Mela waħdek. Le, insomma ħada. Kiet għawek, bro, għet nisma. Ma konċ qed titkellem għax xi ħadd u kien lilek inti. Le, titkellem jew nifsu, bro, għandek fajja jemma xi daħħal. Da, bro, għandek kien, bro, għandek. Ma d-daħlu fl-arja u kolles. Għaddeja. Kemm il-darba. Bro, għaltinna live, għaltinna inti, tiku xota, mort int għajt u ziskom tkellimtu. Kenna parti dik il-ġurna. Mela. No, stop. They're holding hands now, bro. That's it, fuck that shit, okay. Mela, ħansa suna xiki, mela inti kifat fuq dan il-ġental moħ għandek ħafna karattri u għek. Kif tiġik l-inspirazzjoni u għek? Nkun mistoqsija tajba għal-darba, hija. Ovvjament jaf min jagħmel dawn l-affarijiet, in-nies iduk il-kuraġġ u jiena bniedem li eżempju qatt minn kannabis. Moħħi mhux ħajqgħod kwiet men. Jien nifmek totali, xtara għala proġetti għamelek, u by the way, di ta' ġental moħħ il-ħsieb ilu 8 xhur, ġifieri għax dan biex tikteb l-iskript, biex tivvinta affarijiet forsi li m'hawnx. Jiena fil-ġen tal-moħħax maċ ukoll ħan għamel biċċa eżempju kif kien jagħmel kalamita. Dak it-tip affarijiet li akbar imbagħad għandejk kollox tannejk. Dawn l-affarijiet mhux ħanqotaw jien. Illumuna ġib moħħok illi borra daw ma' żmien, ġifieri jiena ġejja. U kif qed ngħidilkom ġieli streamejt ukoll, ġibt computer ta' naħseb ta' fex, Kristu. La, moħħi ma l-Ewrop mela nistassa. Ija, isek tifraħ dawn l-affarijiet, imma tkun tħobbhom. Mhux le, u anke tiċċelebra kull ħaġa, pereżempju aħna meta bdejna di il-podcast l-ewwel episodji il-kameras kienu naqa' diżastru. Vera qed nużaw mobiles, imma l-mobiles HD. HD. Jina, jekk huwa content tajjeb, ifir mux ħajkun t-6OP. PowerPoint predito Oh my goodness. Imma il-lum huwa il-16 u l-15. ċelebrita jien għandet najli fil-program ta' Eric Parsley bil-mobile. Tiki. Vera ċari, men. U kifet. X-mobile? 4K, u X. iPhone li dak, naħseb 12 jew 13. Ġifieri laqqas bro. Pero ġewwa kamera. Ija, kollox, bro, iPhone.
Da ilu minn ta' titħu tiegħi, da l-antico minn 2020, U vera, eżempju, iġib kamera tifraħ, li tqabbad ġa stage li jabba mal-kompjuter tifraħ, imma għax tkun tħobb dawn l-affarijiet. Min mandux, min ma ħobġ dawn l-affarijiet mhux ħajja. Għajek l-għol bil-ġib dak, meta xrajna l-Mike, sax l-ewwel konna xrajna tlieta. Umbagħad bejna nifirħu għax umbagħad għad tannejk ikun jagħtem da. Ħalli palissa laqset jagħtik. Jekk fuq mobile, bro, Isek sammu de bonus. Headphones mandu f'udni. Għalli di darba. Akkid. Oh, xet namel, tom waħda. Il-kap għaddija, għaxin ma. Le, ma Wow, ġib xie kamra fuq, għax għamilt bil-waħda ta' ilom. Jimma d-dejtix il-komand, jen nsibi, għak ma nafx t-tamel, inti għaxin s-nabat li għek Kan jien inklift minn Jien li mitlub minn dal-ħodu. Takġa mitlub, takġu jitkellem waħdu, ħanħawdu waħda, ejwan, Le, ma verament, meta vera tħobb il-content u hekk. Kull ħaġa li U dejjem tara kif timpruvi. U moħħok ma jaqafx jaħseb, bro. Dak l-ADHD sabiħ. Dak inti, bro, mux. U by the way, jiena editing, kidba, rextar, kollox jien. Anzi, tal-limt l-editing issa. Iġifiri, u minn YouTube. Top tabcast universitajiet. Jiena mux bitċajt, nemmen illi YouTube il-ħin kollu u kif tamelek, in-ħin kollu. Kollox għandu. Kull ħaġa eżatt li tiġi f'moħħok fittixta u sitta. Nemmen illi jekk ituni kors, jiġib nidem kors u jiena, namel aħjar minnu. Għax YouTube jienek iktar. YouTube, il-lum vera għandek bżon jgħinu daw l-affarijiet. Mela, bro. Isma, jimma ta' kon, jimbort il-kors tal-em, kan sida għamiltu, issa, no hate against them, bas, għax. Da Vinci għed nitkellem. Da Vinci, issa, emkas xħalmek Da Vinci, issa Da Vinci għed jgħalmu, għabel, fizbini kien jgħalmu Premiere Pro, vera tajjeb. Premiere Pro, vera tajjeb. Li emkas tixu a lot of things that the world won't teach you, dik ja tajba, imma u kien ħafna teachers ti jinspirawk li oġbitni, imma technicalment half the units I used to have kollox YouTube bro konna blankajna. Every MCAS student does this bro. Abbat printer. Mela bro, kollox. YouTube just comes into everything. Darba sieħbi il-karozza l-bibel sakkar mux sis, sieħbi sakret lo ġewwa karozza. Lek iċċuvit kienu ġewwa u biex ftaħt nafx għamenda ma' YouTube video. Għara kif xistab t-sejru karozza? Le ma ħadmiċ guys ma U taf biex ntifakarni f'Mr. Venus. Aj. Meta jissif fil-Dr. Who. Biex xinu ta' Star Wars. He's a Maltese fanatic, ma mux fanatic. Le, ma xiki jħob ħafna fan. Xiki vera fan kbir ta' Lord of the Rings, Vera? ħafna. Lord of the Rings naraħ darba kull 3 snin niprofa u Hobbit. U rajt, u ħajħru season 3 issa. Ija. Rings of Power. Rings of Power. U koll. Rings of Power. Hobbit jew Lord of the Rings? Lord of the Rings żgur, u d-dinja kollha naħseb. U suppost qed jgħidu ħireċiju bħalissa. Research of Golem. ħarġu karton. Dek jew ma tfajla. Waħdi. Għax tfajla taħobbu ma għaxek. It-tfajla ma labiba. Mux ħatara ma Minja, forsi. Pal Harry Potter, eżempju, amazing. Dawk il-nis li marawx, veru laki. Għax taraħ l-ewel Għal nishtiq nerġa naraħ l-ewel. Nishtiq torrot sistema. Jimma rajtux għaxi. Laki, bro, nishtiq torrot sistema. Xassar lek ċertu memori. U terġa taraħ l-ewel dar. Ifem, ista ħireċ series. Ma tiġ ħajku mokxi. Imma u meta konta. Le, ma na, ifem. Jinn raħta ġivi. Jixor taħraħ, ovvjament. Pal The Boys, eżempju. Amazing, amazing. Daw, kolla. The Boys passa fuq. Le, Mux ta' Malta, The season. Nixtieq anke nixtieq nerġa' ħassu jew Invincible inti. Le, Invincible U saret season 2 ġenvi ukoll. Tu wkoll ġenvi. Daw ġenvi. Fim tiġifieri daw l-affarijiet jien u rajt, ġifieri u rajt fuq li rajt affarijiet. Għara Invincible, bro. The best. Disi,
temu Marvel. Aha, vera, DC. Mesta ħaj impruvjaw. Aħjar, Ħaj ta' impruvjaw. Ma ġara xaħx. direttur, bedlu direttur. Inti Guardians of the Galaxy rajt, u xkien. Dak wieħed mill-aħjar ta' Marvel, wieħed ma' top. James Gunn. Aħjar minn Avengers. Le, nqisu ma' top, imma Avengers le ħafna, imma huwa wieħed mill-aħjar ta' xini? Għana Madonna. Weħel l-dan. Da, ċempel mid-podcast. Glitchjali lej, bizzvera glitchjali, ma nafx Għadu, iż-żobba. guys, Marcus tu kam ċempel mid-podcast episode. Tara. Bro, tla. Għaddem, ma ġġala, bro, ma vera. ċempel għaxħat. Le, ma ġara xej. Għarri, tkomplu. Ok, nistan komplu. Nistgħu nkomplu. Nistan komplu. Ok. Fuck jajtni ma. Nisma, telefon, ma taċħatu, tijak, bro, tijak. Inti tkun, bro, ma, memħat tiktar minnek, titkellem waħdek, ċempelek nifsek issaw, għet ċempelu nifsu. Għaxi ċempel mi WhatsApp bil fuq il-laptop. Bella ħdem, bro. Le, komplu, rajt, komplu. Le, komplu, għaddu. Ħajja minnek, sabajt, il-pozjoni. Mimx għalfej, komplu, vera, komplu, vera. Bro, dik klip. Komplu. Oh my fucking god, bro. Le, forsi il-ħajja hija glitch. Glitch, mela rrit insaqsik xik. Inti allura, fej xin il-mira tijak? Fil-futur, xaħna content kullħat għandu mira jew xi ħaġa. Xin il-mira tijak? Ovvjament, il-mira bux tiegħi naħseb ta' ħafna minn nies fid-dinja illi x-xogħol tiegħek ikun il-hobby. Issa, ovvjament, daw affarijiet illi forsi ma tkunx laqqas. Imma hija xi ħaġa sabiħa illi taqla flus tajjeb illi inti komdu u tagħmel l-iktar ħaġa li tħobb tagħmel, kulħadd jrid jagħmilha di. Dan immaġni se kondek kaċċatur, u da x-xogħol tiegħu jagħmel kaċċa. Hija fimt, ovvjament li fl-aħħar wara 6 snin nagħmel il-kontenut biex inferħ in-nies biss. Forsi titħallas naqra ħaġa. Titħallas naqra xi ħaġa żgħira. Jħassa. Vera, għandu Patreon, tu Sena, għu għamel 2 euros l-inna. Umbat, 2 euros l-inna. Għalaqqas best of both worlds. Anka għawek, jina bil-fors fitħaf xejn, bil-fors. Le, jina vera din tkun imdejja. Ħana jlek ħagġa, din hija appell għalina, li mux għalina bis, speċi aħna jek tridu ta' Għal-creators. Speċi aħna konna jienu xiki, meta konna The Boys. U konna daf, fi żmien Covid, u kem daħħaqnikom, kem għamilni u għatma ħadna solti. Mux għalek, mux għek. U kullħat jiġi fuqna. Napprezzaw għal vera, nfoslu għadi, mux għeddaj li baħħotsu. Li, imma kiku aħna barra minn Malta, kiku minn l-Amerika, għanna fucking sinjuri konna, għax Malta kolla taf minn aħna, Malta kolla kieta. Immaġina kiku konna fl-Amerika, li namlu l-istess livell ta' Malta, u l-istess bju ta' Amerika. Jindibdema, ta' maħna għawek. Unfortunately. Allura tittamel għawek. Tista' tipprova tmur għal-barra, imma. U inti tixtieq tidħol pereżempju xi ħaġa oħra, pereżempju xi directing, jew xi acting, jew xi ħaġa iktar serja jew hekk. Jiena il-ħolma tiegħi, apparti daħ kollu kumedi, illi nikteb film serju, jew tal-biża. Illi jogħġbuni ħafna bħal DiCaprio li għamel Joel Star Alright. Mindfuck, tal-bliet. Shutter Island. Diki, Shutter Island. ħafna. Imma serju, mux da, xejda, bin serju, dik il-ħolma. What a combo. Imma t-sib. Imma t-sib, ta' pereżempju. Direkt jġobna ħafna. Pereżempju, dak l-attur li jġobna ħafna, dak il-kommedjant l-iswed. Allura, ma xej ħażin. Dak li huwa ħaditu x-xemx ħafna. Le, liħor dak li għamil Nope u. L-imwieħed. Karpi. L-imwieħed. Fittex il-film, X'ismu l-film? Ma ġar x'ismu l-film? Nope, iktet Nope, id-direct. Li kien Don't Get Out. Ta' Kejlen Pil. Ija, dak komedjati ma' films tijaw kolla tal-bizzawe. Daniel Dowd, li lap il-main actor, ma nafx, ma jena rajtum tijaw, u tajjeb ħafna u vera nammira ħax bniedem li jmur bil-maqlub. Bil-kontra tijaw. Jisoltu komedi. U bat direttur
Biża. Komedi u direttur. L-imwet, it-twili u l-qasira. Il-qasir. Il-qasir. Li u l-boċu. Ija. Ma jidix Ma jidix fi, kemm directing biss. Directing u kitibu. Jena li dik il-kapacità. Anke eżempju, il-kapacità mux li tagħmel karattru, li tagħmel diversi u tkun tajjeb fihom kollha. Jiena eżempju, għandek il-kommedjant rajtu x'imkien serju, aw Malta ma tantx issir li. Għandek kommedjant u taraħġu film serju, tgħid kif jinbidel differenza. Li ma tantx. Nis għandhom il-capability, għaxġil rajt nis atturi li għandhom il-capability biex jirnexxew, ma vera, u għek jisek kunna typecast għom, għom għad typecast ħafna u għad. Il-bicċa kbira minn jirreċta. Comedy of comedy. Għanna fuq u għadna, James Ryder, dak. Oh my James. Għad nid-nerem għal. Biex nġibu. Għax tibis meċċeta sawa t-bjena. Lafrumlek. Imma, so inti tixtieq tagħmel xi film iktar da. Il-qoddimi huwa nixtieq. Jek taħseb, jek t-zona palattu u jena prezza. Tajjeb. Imma għal serju, għanna l-putra. L-unika film li provana namlu horror stereo. Film xibib biex iżommu. Xi taxi driver għaw. Taxi driver, wieħed jgħallek għalek jassis bil-background. Xib plamer. U għanzi, U għatta parse teħeli. Le, u għanzi taxi driver mut ma jitkellimx. Għadxortiq xe ta' minn le. Isma, Għadu kem ġej, minn kidnapping u għamlu jina għax li għadda zoċ film zar, għarajt premja Ora jbattulu l-film. Battek il-film ta' għaso rajt ġifiri. Rajt, u jgħat minnom. Ora l-axar edit tal-film Assim bajt. L-axar bieċadna ma rajx ta' bis. Lejna battil da, għax dan apprezzalu naf li jħobb il-komedi u n-opinjoni tijaw napprezza ħafna u ma dajqux. Le, u ifimni, ovvjament, meta t-nejdu film u short film, short għatit il-ħsib. Ġibiri din għet najdlek. U meta nkun 10 minuti, iktar t-ħsib, tiftaħu tal. Mela. Meta għandek season, film tuqt il-sit. Eżatt, le, fil-fatt aħna fil-tana kwa kien naqta malajja xina uġanna minniħ, imma it came out actually good. Mux imkiet li tibda, forsi darba li mistejt. Ma laħar kun aħjar. Ma tistax tamel għar minnu, id-darba. Le, ġat naħsbu minn issa għal-film li jmiss. Aħna we're both graduated in film school, creative media production tal-MCAS. So we're both like filmmakers, ma badu baqa filmmaking, u jina tipo branch ta' naqa filmmaking u content. Jina li jonqos nitallem, itsa u nishtiq nitallem, imma m'għandix il-ħin, żgur. Positions għal-filmja. Cinematography. Dik mux ħafifa, le. Tkun taf inti għaxun bat inti taħseb in the longer. Ma le, sob, għalek kultant, għalek ikollok direttur. Għalek inti you can't be. Għallim tal-MCAS. Għaw ma demma d-tema li inti tkun jack of all trades. Ħaġa ħazina, le, inti, you want to be a director biss. Dawk jirranġaw. Inti ġust jtemmek, you have the script in front of you, il-vision u ma jidu għamlu cinematographer, mux int. Inti dajdon xie Pero il-problema tijaj illi kelli fħajti illi il-vision li kolli ġo moħħi. Inti tamela. Ma tkunx. Ibsa biex ikun hemm li dem jifimni. Jifimni. Imma. Ma tqajx ma nistab. Imma, eżempju, issa ħanoħroġ dawla xar episodi. ħaj kollhom idea jien moħħi x'inhu. Għax dawn huma l-ewwel tip ta' episodi twal 40 to 45 minutes. Illi qed nagħmluhom kollha mill-bidu sal-aħħar jien kollox. Qed nagħmlu kanna biż-dejjem kien hemm dak, għadda minn taħtek. Isu ma kien hemmx il-vision tiegħi, kien hemm il-vision tagħna. Imma t-tifwu ġibir daw bil-mod daw l-affarijiet. U jimma ħtax qalbi ġibiri. Le, so, every creative in Malta u mux ġas Malta, kullħat għatmandu jaqta qalbu, kull dej maqbat produċi, just produce, man. Għax the more you say, ħanamlu, għatma toħroġ xej. Minn f'kol darba għalex taħna kanċalu l-program. Minn jaf kemm il-darba. Il-darba għala jibda d-dieta.
Għettemela għal-ma tonxej. L-essa bdi. Għettemur il-boxing u Ma kol. dita mux. Hashtag 97 kem. 97 attempt. Ma d-darba t-nżom. Għaddu kam faqa pizza għabbe maġejt. Nofs pizza, ben. Nofs pizza. Imminti ma tafx eżempju tagħmel fasting? Le, ma biex t-kielu fasting, nofs pizza hija l-ikla tiegħi tal-ġurnata. Nofs pizza biss ġurnata. U ġistajt il-hops. Ġurnata sija. Le. Le. Posejjerek, jiena mux bitċajt. Infatti, fuq il-dalet namel jiena ħanġib kif ijat fil-ewel episodi, fil-ħan episodi kif kont. Għat ħanolqos, indejjem mur niġi. U konti għat 90 pod. Xaru nofs, ħatta bis-serjetà. Xorta nikol, imma darba. Umbarazz ma jportanix. Inqas 5 kilos. Il-problema. Le, jena t-domma t-domma. Etna rattu naflif ġurnata, suppost persona jikol raġel 2500 calories. Jena t-namel l-zgulli ma naqbizomx, għanġek neħu idna. Umbat, per esempio, il-biraħ mort nimxi, mort satej mixi, ħraqt 900 calories. Aħlas, tajb. So, għandi dik battejt ma dik. Jena s-kina ġirja straight namel ma nagħmilx. So, tikkalkola li ħatamelek. Għandek dik. U inqas fil-realtà. Jena fasting, mux ma nemmen bih, ta' xin għamilt l-ewwel bdiet il-fasting, ma mbatt nibda ngħid. Fasting mhux konsistenti, ħajtek kollha, dik il-problema. So għall-inqas jiena id-dieta nikol 4 times a day, per esempio, id-dieta I eat 4 times a day. Le, l-ammont l-għandek anke l-għandek naqgħu bes. Mela, il-kafe, bro. Le, dak li il-mat. Kafe ma ħadniex, jienni kull kafe. Fem qabel kont jiena 120 kg qabel. Min? Jiena kont 120 kg qabel. Naħlef fuq Alla, nistgħu nirrifletti wara l-programm, naħlef fuq Alla. Ħlef Għax kien jagħmel liba maratoni qabel. Actually, jien u għabi. Konna 140. le kont iktar. La. Le, jidej. Kont wis, u jena, nissi kon id-domin kont 153, bro. Kont 153, u kont proprio fizmintu kumpi kont iktar, kont xo 1617 naħseb. Imma mbatt 153. Bdejt il-podcast, Mela, niftakar. Jena meta bdejtu il-podcast, rasu biz bdejtna. Ija, le, rasu bik. Tellajna tal-100 episode, wicċiet għandek wicċ. Ma tissa, jena għet noqot komdu ħdi. Għabel konna Għabel, le, issa jena għaxtu komdu. Issa, eċet jodna għaskom. La, bro, le, issa mu 153, jgħet 1. Mela, fak. Għalla mżobbi me wejt, mela, issa. Ja, xariħor, tistaw tkun tistaw tamlu balla waqti. Ejja, għatsaqsik mistoqsija għal-madonċi. Mela, xini l-iktar ħagġat ila li kalkolani jent. Xini l-iktar ħagġat ila li kellek tamel waqt il-content? Xini l-iktar ħagġat ila? Tissew, sew għal kollox. Minn dal-program ġdijt jew nkella li kontamilt. Jiena għandi feeling meta konna minna ta' kannabis, meta kena niklu dak il-li baħut minn. Dik kienet jibsa men dik il-ħut. Il-lumija. Għamiltar ħafna mill-lum. Dik il-ħuta kienet. Għamilt wahda bġennitni ġifiri kelli U għadhom ħarix. Le, fadallu. Jiena fil-program dejjem isni namel challenge u nejdu l-omorra, bla bla bla. F'da kelli waqaf il-video ġenninta versit naħammut. ħajoħraġ jew? Ħajoħraġ? Xie episode 6 imma badan. ċat, mela, Ghost Pepper. Ghost Pepper, jaw xaħġa, xaħġa taħraq. Ejwa, ma. Carolina Reaper. Ma ħadd ammont kbir f'daqqa. La. Għax daħħal aspajt ta' kos, u għednejdlek. Zibelġa. Ġurnata naħra. Dik tal-ħut kienet man. Tal-ħut, infatti, jien ma nistax nifhem kif issir. Għanna xan dak il-ħut, dak il-famuż, dak il-ħut li jinti naktar. Dak il-kan. U għamil l-indifis. Le, ma wasanniċ biex. Konna ta' għali. U faqqajn biss. Parti li dak kien jisu ċerrobi. Taf fil-niftakru, issa niftakru il-video, illa. Għamennija, mela provajni. Kien hemm nis ġota għali barra.
barra, kien hemm in-nies qed Ngħidu, da xriħa, xriħa da, issa da faqqajni ħabil nilu toqba. Aha. Aħseb wara l-ħutta ġovjek. Oh, spara. Fejn ġibtu Eh, ħadd. Għaw minn fejn ixfriħ tas. Għal ma t-inventan, nix namlu tax, dak kien għadinni. Għamlu int waħda. Jekk iġu bħala surprise, għal Le, il-morta fil-barra. ħajn xtama uġġuna. Ma doppi. Literalment jisnamlu riħaw. Illum xed kienu riħa taħuta u barra. U dik kamra sajad. Għandi kamra. Le, dak kien terribli, niftakar. Aħjar tikol kilo ħara ta' ziemel. Ija, le, terribli minn. Ngħidilkom It's terrible minn. għaddis. Ma nafx kif jaqbdu jiklu. Nafx kif jaqbdu. U ovvjament, l-iktar affarijiet diffiċli biex inħobb nagħmilhom imma diffiċli il-pranks. Il-pranks taqal, dejjem kienu. Il-pranks imma diffiċli u tal-mistħija imma darba neġu. Isni nagħmilhom imma tal-mistħija. U eżempju darba minn għalija jienu xogħol Zaffarese konna. Morna qoddim il-qorti u xkanajna. Il-tul tal-qorti. Min dik għalija kienet gravi kien stajt kont men. Ma fuck it. Ġewa għak xie polizija fuq għajol. Le, tafal fej, għax għoddam ħagġu jikellmukom, għax għaw Malta jisna Amerika fer normali filming stuff. Għaw Malta għadna maħniġ dik il-level li kena klas. Inti kont hemm ukoll Tal-baby. Il-kas tal-baby. Tal-baby. Kienu qalu li għamilha nisizar u kontattilhom u rajt dawk l-anzjani ta' qudiem il-qorti u għattilhom daw fratteti. U mort hemm il-video, u mort u xkalaj ġopi u mudort u dawk joffenduni box grazzi u box kjamandi, u box kjamandi. U jiena prank u hekk għandhom raġun. Kien ġi wieħed, ma li kontatlek. Għalli isma' ħankelmek, għalli għandi 70 sena. Għalli umbat b'qalbi, għalli jek iġli xaħġa, għalli zomok responsabli. U nuħontek għal-ħajtin kolli. Għalla tlu fil-seta, għalli xbis-seta, zob għalli ma tajt. Oh my god! Tajba, bro! Dak l-agenda, bro! Bro, ħassrek da! Il-rekordjajt, Xinu? il-rekordjajt. Il-rekordjajt għu erwerni. Forse kemm il-kamra, dejja! Daw wara, daw joffenduni, daw il-kamera. U bħalċi wara jfittxni, u jien jisni kien minnom nafhom. Jaħdmu fejn naħdem jiena. U għallek, għallek. Għenu minni, ok, nimma vera. Ħassar. Vera inħobbom nisek. Għax għalmenu għatprezzaw ħalna malalilek. Iġ ċajta u daqsek u għaddit mill-ħana. Your favorite animal, xizzoppi, di xissassi, ma naħsibtox your favorite pet. Le, għaxu bħala għax meħa bħalix Pezz għanna fuq 50. Vera, jtek għala tal-bejtu. Għanna ġrieden, kella l-babies isimaw ditam, kena għadġa kbira. U għahna nejdu ma daw l-osti għatma jinqabdu tqal. U raġu 3 nisa u għatma jinqabdu tqal. U kellu bitli ta' f'daqqa. Għalla jibir. Kienet waħda kella fuq 14. Ġajna b-30. U xizzokka ta' bel-bjom daw. Fil-li xej, da għala għalla. Adottaw minn nies, ovvjament għad tfajla t-ċekja li mux biex jiklom is-srib tamlu ċek minn. Għanna l-guinea pigs imma għanna kelb għattu. Il-kelb isu Hitler, men. Dak il-kelb, men. Xabbu. Hello, ma madonna jobot il-kulħat. Tħobbu ma jobot. Jina mort għallu li taw, li għatax għallu ta' xafna għadih, il-kelb għax jina mort għatlu għabru. Dak it-tifel li tgħidu tmismis. Għidi bu. Għaddu għaddu da. Dimluċu. Uġi warned. Għaluli. Tal-moħ dak il-kelb xej ma jistu. Għajdilkom vera kelb, l-assist tal-immaġna l-imħabba li għandi leħ. Ovvijament u għal-favorit. Umbat, l-iktar favorit, il-guinea pig l-arwina. L-arwina. Jisima Queenie. Għax bla sofu. Għanna t-nej arwenin. U dawk xie 150 il-wieħed. L-arwenin, mux xie, għax kew ħasib minnom, ma taħġa. Għala, ver, uniku. U kella tfal, pregnant, ma jħorġu xerba bis-suf. Bis-suf.
Xizzok, man. Għalġa jiddaxħal tomla. ċerto, bro. Għaxin il-lejn, imma vera, għalbi ħafna, ħafna iktar, imma Għandek farm. Kif tamlu l-għolla namalu kolla dak il-punt? Kollox fidea. Tlaqt filom dbellaħnina u taqtamil 3 4 ġviri titilħin. Imma jien eżempju għand il-medja. Ija għanda l-animal. Kwatt għandu hobby. Aw inti għatli biex jinfakrek fuq xaħġa madonna l-insejt. Sib il-messagġ li. Fuq il-ħara u l-kelb. Il-ħara u l-kelb. Mela, di għandi storja li għatmetta tal-mistħija. Għal-ġudikat, wara xif tejda, għaxħalkom u koll. Imma l-zombi. U mela, tajru n-nis, illi jgħajmlu li jridu, ma interessarix. Sorry ta' dil-istorja. Mela, aħna kienem bħal Playcon, għannet mux Playcon. Imma kienem xaħġa. Xie event. U daw l-events ġili jkunu jistaw jitlu l-annimali. U jiena, ovvjament, il-kelb kullimkien miħaj, kullimkien. U kullimkien ikolli kollox, lix, u di kollox. Borza, ilma. U ovvjament ġibtu miħaj. U qed indawru ħalli jagħmel kull imkien ħalli ma jagħmilx ġewwa u l-kelb tagħna ma jagħmilx ġewwa. Ma jekk jiġraw mhux ħajagħmel. Anka jissapporti. Jimbaħ biss. U jattakka. Imma aħna nħoġġu ħarba darbit kull jum. Ġewwa ma jagħmilx ġewwa. Allura fimt. U insomma, tħallna u ekku tapitu, affarijiet, insomma. U tħallna għoddim bil-kelb u kien hemm wieħed ħabib tiegħi qed inkellmu. U aħna l-kelb tagħna nixtieq nagħmilha, il-kelb tagħna mhux jaħrab, jitsfer biex jaħrab, jibqoppa sormu u jibda sejjerek. Lambada. Int kont taf xejn. U jibda sejjerek u apparti jekk idur. Ġifieri dan ma ġab idur sejjerek. Bistu doblet tal-balet tajtet jisfenda. Oh my God. Kienet nitkellem. Mandu najt u eżatt imma inkredibli u ħara ħarja. Isu għalli jara x'għamillek l-liba. Għal xej, għax vera kollox eżatt nħalli dal-kelb. U l-fist eżatt u nżibel iż-żarbun u r-riħa ta' ħara kienet kbira. Inti għal ma biex ibis. Oh my God. U meta tilsura xrejn. U ma kellek zarbun zejjed, kien iżarbun minn dawk li tħol ġol fil. Dik kienet esperjenza tal-bidla. Viva tapit. Abduk li kont inti li għamil kelb tijak jew. Ma qabdunix, imma kien hemm minħares. U jiena u ma kellix boros. U kif għaddiġ biex likwidu, ma dik il-problem. Le, kien naqsu. Alright. Bat, iż-żarbuna għawixta u bat sejjer il-barra u tlaqt lem. Tal-ħarek, jizalek xitku supposta ta' di. Għatma, Ma stemmejnix fil-impost. Ma ħassejt ħażin. Umbat id-dinna wara l-impost, tamba, id-dinna wara. Id-dinna. Tafu l-impost tejdu l-libu. La, u l-kelb jibda jisfena, la, bejja. Il-kelb tela. U inti trinkazza minn ġewwa, inti. Għazzi għamillek ek minn taħta. Tinsiex, jina kont imxejt il-barra u tlaqt lem birriħa taħarra. Din aħlifilkom vera tal-mistħija. Minn rani u forsi għarafni jgħidlek dak hemm unjora fux. U għalkom raġun. Għara vera minnħal orbi għal-modu Bil-belt. bil-belt. Belt, inti illa. Program tal-ħara ġejbin. Vera ma nsemmi l-ħaros, sekol fejn kun. Orri nistaqsik, veġi. Per esempio, aħna ġili morna naqaxi shows u għek live. Benna, għabba ma sabba dak il-ħagġa. So, dal-kelb u koll. Għalla bad n-speċa l-astuħ da topic. Dal-kelb, u l-alarm system, u koll minn jek tħol xaħat fil-dar, minn jaf xamillom. Minn ja, dal-alarm system dal-kelb. Immaġna, da jiġi ġodarek. U jamela lik.
Ovvja, Għandek l-art. Minti, Għandek l-art xej. Il-ħagġa, xie, ma l-ħagġa il-kelb tiegħek mhux kbir. Il-klib sar jaħsbu ma xi ħaġa li. Proset, veru. Il-klib jaħsbom li kbir bil-fors. Kull kelb żgħar għandu li go ta' stage kelb kbir xejn ma Bro, they think that they're like this massive mad dog. Żgur qed ngħidilkom, duna minnu. X'taħseb kif inhom il-live shows li għaw f'Malta, speċi By to Bacon li mu li ma tajbin. Aħna morna klib Mela. Sara, le, jekk qed nitkellmu għal fuq Darosan jogħġbuna ħafna, ovvjament. Għavoj, jessa waqfu, issa. Mela. Apparti minn hekk, jiena nara ħafna. Meta bniedem jagħmel karattru u jżomm miegħu. Meta wara sentej marreġa għal dak il-karattru reġa' jagħmel eżatt bħalu. Jindik nagħtik. Dan vera tajb. Issa dan eżempju huma ippakjati karattri li fuqgħu Malta. Forsi mhux b'kollox, imma jiena u inti ikollok idea li da għandu talent kbir, għax kemm jagħmluha f'Malta. U karattri li ilhom għaddejjin iżoblu pereżempju taf kemm ilu. U mhumiex one hit wonder, ġifieri daw qablu karriera snin twal, jagħmlu xogħol u jibqgħu l-għal. Le, infatti huma ħejf u mhux għax m'għadhomx popolari, Irdu break, għax tant. Isma' u jiena nifhem dak iż-żmien kollu tikteb u tagħmel. Telepoplu. Mhijiex faċli. U ma tħammur eżempju bla condition. Huwa tajjeb. Imma ftit żmienu jieqaf daqshekk. Ħaqna għax ħan repetut, fimt ma titbiddel. Id-Darosan joħorġulek bdi, jagħmellek hekk, jagħmellek fuq show fuq dak, fuq show fuq. Hemm il-varjetà kbira. Television varjetà kbira. Mhux eżempju mbagħad tagħmlu klassjoni li hu tajjeb klassjonina u nrajtu ġifier ma jdejaqniex, imma dejjem hemm. L-istess karattri u hekk. Daw jagħmlu ġdida da jmorru ċaġ oħra. U jinventaw, Pluto l-virus. Le, per esempio, ma By the Bacon illi għadhom ġodda, imma t-lajn, ovvjament, inti taf jien-ġejt zibel. Għadda morna, naraw. Għadda morna, ma jena ħat pjaċir ħafna ġifiri. Imma again. It was a fun live show. ħadna għor. ċaġ oħra. Għal dark humor għal-alla. Fimti ġifiri. Għall-esperienza. Jena ġifiri. Fuq dawk qed nitkellmu u mbagħad l-oħra. Jienu Marcus morna ta' Matthew San Sultan. Tajjeb kien. Manka semmejtux għax qisu ma ġiex f'moħħi. Hemm bżonn li jkun hawn dan naqra comedy. Anka comedy Malti. Għax ġilli tal-eżempju kull rispett lejh, like I love James, ħabib tan kbitan. Ma meta jagħmel il-live show tal-Comedy Nights dak bl-Ingliż minn. Mor naraw Comedy Nights jiena u inti. Mor naraw, imma bl-Ingliż minn. U mhux du nieħdu għalina minn. Ostja isna anke nimxu mal-Bibja meta l-Bibja ħarġet biljun sen ilu. Ukoll come on. L-istess nies li jgħidu fux kemm għandek u fux li dawn in-nies tmorru fuq Facebook profile tara if you love Jesus share. Ma nafx għalfejn jagħmlu dawn l-affarijiet. Di just edha easy ħafna. Dawt jagħmlu eżempju live show, ma mmurx, imma mhux irid niġġudika bil-bord mhux kemm għandkom. Mela, imma tifhmu, nifhem għalfejn jiġġudikaw in-nies taw ukoll fil-verità. Imma m'għandhomx jagħmlu. M'għandhomx jagħmlu dik, imma jekk għandek opinjoni ħażina, żommu għalik. Le, dik il-ħaġa li dejjem għax iżdannaw fuq Facebook ikun hawn it-tfal. Mhux suppostaw it-tfal. Eżempju, tagħkom mhux bħal tiegħi, ma nsibx li hu 18+. Jiena tiegħi huwa ċar. Le, ta' tagħna. Le, Tana u għajkem plas u kollu x-show tana. Korrekt, li ġifiri, jiena ma jistax b'nidem ta' 40 ġejd li rajtu, sinna li jem xaħat bil-muxlin. Edi Il-problema tem supervision. Supervision għatikas. Il-problema li kbira ġo Malta, kbira, xolka biex raħallu. Anka meta konna namlu TikTok, taf li għaw it-tfal. Mela. Suppost memx, għandhom età, suppost tamel fake età biex ta' Eżat, jina konti nidu spenta t użza biex ta' l-affarijiet. Eżempju, għanna meta kienu jiġu fuqna, The Boys, kienu jiġu fuqna, tfal zari, jihdu li trattman, ġalbi. ċajt li namlu għal. Tfal, zar. 60 jew 70 Ndaħħalulu.
M'għandix l-aħħar question. Għandha le ħanilab il-game li għamilt. Għandha il-game. La bulloba. Għandi bieċa loba zaħira fes li alright, għandek xi mistoqsija taħra Le, importanti. m'għandix xi mod. ċerke da. Like, ġara fil-live show ta' Bajtu Bacon. Le, Għandek dik il-snit, tir-reaction. Issa kajs ħammurru t-tussa. Mela, pers li inti kollox kif għadna li patriot Malti, għandi ftit affarijiet Maltin, ħatara 3 affarijiet u trid tażel waħda minnhom u għatta barsi l-oħrajn imutu. L-iktar waħda li jiena familjari. L-iktar waħda li toċbok, l-iktar li toċbok. Mela, l-ewwel waħda għandna pastizzi, ħobs biż-żejt jew fenek. U tina raġuni għal xiex li bdaqsil minnhom daw. Għax il-Malti, bro. Lejt soret fajla minn hawnhekk. Il-fenek? Għaxi għandha tnej. Aha. Sada wieħed. Fenek mhux minn dawn il-rapport. Imma toħolx fenek, ma toħolx. Bajdu, kolleteri inti kolti xiex bissi. Alright. Il-pastizz tajjeb, jew? Fenek. Il-fenek. Problem mux taraħda, insomma jisa kun taraħda l-episod. Taraħna, araħben. Kantanti Maltin. Iktar għandek il-Fabrizio Fanello, il-J. Envil, jew Leiden. ħad żgur. ħadd minnhom. Minnhom it-tlieta Aiden hu. Aiden, iktar minn. L-oħrajn f'40 sena bejnietom bit-sena ma tantx għamlu suċċess. Ġibna żewġ gest oħra. Fejn sewa. Mela, di naħseb iktar faċli għajk. Mela, komedjanti nisa Maltin. Għandek il-Pia Zammit, il-Marija u l-Ajlin. Kummedjanti? Comedian Maltin, attriċi Maltin. Eileen, definitely. Definitely Eileen. Għajki kont il-ċaħatiħor. Mux għal-komedi, għal-attura. Eileen bil-forsu. Għanku master t-għajdu. L-agenda. Anka ta' dinnaħa, ne, tajbi, Eileen. Classic. Mela xanna għanna l-axħar t-nejja, l-ekliva. Mela, fuq l-irġil, komedjanti, mela għanna l-Danosan, il-Rej u l-Roddi. Danosan. Kif għadna s-sirnejn? Għadna kif s-sirnejn? Rodney. Jgħamil u koll. U ma nafx jismu. Ray. Tajbin ħafna ġifir. Imma għajn, Ray. Attur, iktar minn li kreja. Eżat, atturu jisu. Mux għax u ħazinu, u maddux jaqsam taħx, l-opportunità forsi ġew bħajtu jiena minn daw, nara d-Danosan l-aħjar. Ma għad tifimni, Rodney tajjeb ħafna u kollu. Rodney tajjeb il-Pentos, Rodney għandu apparti minnek serju tajjeb u koll. Ija ġilija. Forsi bux l-qama. Imma komedi tajjeb u koll, imma Danosan daw. Għandek xjuħra? Ille, fada l-itnin uħra. Mela, għanna TV shows comedies. Naħseb naflim ħadazil, imma simpatiċi. Ġerbu ħajaseb, Deċiduti, jew kassjalina. Kassjalina. Ara, xinu? Mela, deċiduti take two għamluħ. Mela, take two, l-ewwel ħaġa nixtieq ngħid li f'Malta qatt ma kienu ħadd qribhom, tajbin il-evangelisti ġennew Malta u anka lili. Imma deċiduti ma kienx ġobni. Vera? Vera. L-unika wieħed li kien ideja. Issa dak vera kienu ġobni. Deċiduti vera ġobni. Klassjalina ovvjament tajjeb, għamil hit, imma ma miex hit da' simpatiċi 25 sena għaddeju. Simpatiċi. Mela di għana. L-ħartnej. Naħseb anka t-tifla tijak u sħaba kolla simpatiċi. Mela għanna stand-up comedians. Għandek Steve Healy, Kevin Naudi, jew dal-libawk. James Ryder. Għandek bradereja. Għara, Kevin Naudi tajjeb nħobbu ħafna ħabib tijaj kbir. Liħor, jisu, jek jgħamil program ta' 3 sijat, satej u 55 minutes jitkellem l-Inglis. James Ryder jitkellem għastu, ħanajt il-James Ryder. Għax Kevin tajjeb. U nħobbu mawx il-Kevin. Kevin, ma James u kol tajjeb. Jek tejt l-ansel ħazin. Għanna l-axar wahda. Mela, l-podcast joġbu. The Multiverses podcast. Bajtu Bacon jew Malta Pop. ċħatajt, siħ. ċħatajt int. Ta' dinna ħat ma smajt bijom. Malta Pop!
Fux multiverse, Fux White Bacon, White Bacon, ovvja kienet L-intet it-tieni imma tieni. ċejna sekk. Minu ma multiverse, sa? Dak, min fili u ġej. Ma nafx ta' minu, ma s-ndidu. Imma l-fejjib u għallura. Jiprovaw. Rajtu għaxtela ma nafx kif jista' jkun. Watch sabro. Armi, mura raqqa l-modoppi ta' ġoma, men. That's crazy. Immisma li ċajta. U program. Jemmen għarilu ma jiex li ċajta. Le, ma. Kulħat ġibiri kulħat għal-libam. Mux anka li tamil għaw xorta tajib. Mela, jien ingrazzjaw il-xiki tal-li ġejt maħna. Issa dawat intuk naqqa ċan tatina għal shout-out il-programm. Imma qabel ħansemu naqqa sponsors. Mela, ingrazzjaw il-Planet Console obviously għal-affarijiet geek li s-sibaw birkikara. Il-Solo Cafe għal-kafejiet li tridu anka jagħmel iġib daw il-ħelu tas Siġilja u affarijiet. Panettone. U kien ġibi daw il-ħelu li tu jkun kulħadd jkollhom daw Hellu tal-ċokolata tal-kafe, ma nħobbux il-kafe, guys, imma dawn iż-żiltom, men. Ma kull sija, u waħda. Imma mux, imma ħobbux ma ċokolata tal-kafe. Mux waħda, bro, jina idejja. Minu ħobbu idejja. Joħod ċokolat bobis. Il-kafe għabda tal-għal. Il-Patrick Prince Printing għawek, u kollox u għaffertek, il-DK's Factories għal-phone cases, kif għadna għanna stana tista' sibuhom fuq is-socials ta' tordnawhom u mhux tagħna biss anke d-designs li qed tagħmlu tal-anime, inti m'għandekx u mhux ħantuk. U il-Miniature Corner Studios dak li jagħmel 3D printing u hekk u anke għandna m'għandniex. Wella. Regal. Bro, dak għadu kemm faqa l-bib tiegħu stess, guys, just for context, għajna bib. Regala. ħanfitxa. Gas tal-bib. Ma jridx iġib ideja regal. Da sekk, kulħadd għalla flok ta' insomma, guys, tidina waħna. Sorry, meċċejtu jina. Skuza. Mela marħu skin. Kemm għandna niqsina regal. Għas nġibot, nifera fajn, tlaqna għetni. Ħallajni għad. Mela, għandek. Dak regal minn għanna. Da u keychain da. Keychain, trid twaħħallu l-ħadit għax għammil ma tanix l-ħadit. Għandek 95% ta' keychain. Emminti baċwi meta kellek il-ħol għaj. Għala mela zgur. Stanna kif ħajek, bro. Nistibu fissi mela għalani. Sebta trekker jena. U ningrazzjaw obviously il-patrons tagħna tinsax Patreon magħna għandkom il-WhatsApp magħna u anke tista' taraw affarijiet exclusive. Ma tantx ma darba tfajna il-short film tagħna, lemmu dawn nitfawkom. Anke nagħmlu events l-aħħar darba kienna Cinema Day fl-imkien u affarijiet. Patreon ħajkolkom ċans taraw. €2, guys, €2 fix-xahar. U daqs. Għabes fil-nofs diħor. Thank you, Patrick. €2 ma kelkom ukoll events magħna u chat magħna u films li nagħmlu aħna. U ningrazzjaw again xiki għatina shout-out f'dak il-kamra ħares l-emmek u għajdilom fej jista' jisibuk u socials kollox. Mela, tistgħu sibuni fuq YouTube, TikTok, kif ukoll Facebook. U YouTube ovvjament joħroġ il-full content, ġifri l-episodji kollha mill-bidu sal-aħħar, fuq Patreon biex tarawhom qabel. Kull meta noħroġ eżempju episode 2 joħroġ it-3, meta joħroġ it-3 joħroġ il-4 fuq Patreon. Il-pija. U ġenta moħ, mux pura xiki. Fuq Instagram u Facebook ikun hemm l-stories, ġifieri jekk tipfollowjawni hemm tkunu tafu iktar x'inhu jiġri. U inti għandek tnej, għandek tiegħek u għandek ġem tal-moħ, importanti. Kajla_Kajla_6 u ġen tal-moħ. Din zejtu staqsija, issa fil speċjali ma ħaġa taqsilu, inti għamilt fuq TikTok għamilt rebrand fuq TikTok. Di, il-ġen tal-moħ biss. Ġen tal-moħ. Imma Instagram għandek tnej, kif għamilx il-rebrand fuq Instagram ukoll? Le għax jiena fuq Instagram xorta t-nidoħroġ il-video. Tijaw. Ok, Għalek, dak program għalek. TikTok flok ma nitfaxej. Titfa tal-ġenna. Tal-ġenna. Tajjeb. You know, use il-dikjat. Anyway, guys, aħna narawkom next time. Tinsewx ningrazzjawkom kollox u nishtiq dajjem najdu Fox Marcos. Ciao, guys!